Is-sur ta' San Nikola li jinsab bejn il-bastjun ta' San Ġwan u dak ta' San Nikola beda jiġi restawrat. Magħruf ukoll bħala s-sur ta' Bib il-Polverista, dan is-sur jifforma parti mill-linji tal-Kottonera, meqjusa fost is-sistemi ta' fortifikazzjonijiet ewlenin ta' pajjiżna. Il-perit inkarigata mix-xogħlijiet Amanda De Giovanni spjegat li x-xogħlijiet jikkonsistu fir-restawr tal-faċċati tas-sur li jagħtu fuq in-naħa ta' Bormla u l-faċċati tal-volti u l-kmamar li jinsabu fil-parti ta' fuq tas-sur. Ix-xogħol ovvjament jinkludi restawr tal-ġebla peress li f'erjas partikolari jew deteriorazzjoni kbira minħabba l-elementi, jinkludi wkoll tindif, però jinkludi wkoll restawr u bdil tal-aperturi sabiex nagħmluhom kollha uniformi u kollha tal-injam. Apparti dan, ix-xogħlijiet għandhom lan jindirizzaw il-ħsara kaġun tal-ilma. Ix-xogħol qed ħajinkludi wkoll ir-restawr tal-pjattaforma u anke dranaġġ tajjeb tal-ilma ħalli ma nħallux areas fejn jakkumula l-ilma u jagħmel iżjed ħsara fuq il-ġebla tas-swar. Żaru l-bidu tax-xogħlijiet ta' restawr il-Ministru Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari Alison Zera Faċivelli. Stqarrija mill-Ministeru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali ikkwotathom jgħidu li dan ir-restawr u prova ċara tal-impenn kontinwu tal-Gvern biex il-wirt storiku u kulturali ta' pajjiżna jitħares u jissaħħaħ. Irrimarkaw ukoll li dan l-investiment jirrifletti kif il-Kunsilli Lokali qed jingħataw appoġġ mill-Gvern u qed joperaw f'sinerġija ma' entitajiet nazzjonali. Żar ix-xogħlijiet anki ċ-Chairman tal-Fondazzjoni Kottonera, Joe Mizzi.